Inselmulkom u nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa u bħal qed nagħmlu fis-sajf u anke bdejna ftit qabel qed induru mal-isbaħ bajjiet li għandna f'pajjiżna u llum mhux binqas, però illum ħajkun episodju ftit differenti għaliex minflok is-san għax jinsab daqsxejn indispost ma jinflaħx għandna magħna xi ħadd tisbaħ lil Maja! Kif inti Maja? All right, inti okay? Jiena tajjeb li qegħdin hawnhekk tajjeb. Dak laqwa mela insomma ħansellmilhom kollha dawk li qegħdin jarawna. Illum erġajna tlajna Lejn it-tramuntana. Lejn it-tramuntana, sfortunatament se tinqala il-bajja tal-ġnejna llum. Imma bqgħu warawna ħalli taraw l-imbajjiet għadhom magħna u tkunu tistgħu tivvutaw. Ibqgħu simura. U aħna niżlin lejn il-bajja tal-ġnejna wieħed jilmaħ Castello Zammitello li hemm leġenda li tgħid li it-tifla tal-baruni li kien jgħidu dan il-kastell, Luċija, kienet se tiżżewweġ wieħed ħafna nixjaħ minna, kont tisqalli u malli marru jħabtula qabel ma żżewġet fil-kamra tagħha ma sabuhiex hemm. Missier għal-baruni Zammitello flimkien man mistijaw marru biżwiemel jiġru u baqgħu sejrin sal-bajja tal-ġnejna biex jaraw hekk kien hemm xi sibien illi kienu ħatfu lil-Luċija. Imma dan ma kienx. Sena wara, niepen ta' knisa fl-inħawi bdew jinstemaw idoqqu u hekk kif marru jaraw ġara jaraw dera ta' Luċija libsa ta' soru u qaltilhom li kienet ħarbet biex ma tiżżewwiġ lil Konti. Daħlet soru u marret f'dik is-sena tgħin lin-nies morda waqt il-gwerra u spiċċat inqatlet bit-vleġġa. U wara li tinżel niżla qawwija tiġi f'parkeġġ u hawnhekk issib il-bajja tal-ġnejna. Ħandurwa. Bajja komda li tista' tgħid li fiha kollox. Fil-parking għandek il-faċilitajiet ta' toilets, aċċess faċli ħafna anke jekk tkun b'puxxer jew b'siġġu bir-roti saħansitra tista' tibqa' niżel sal-baħar. Ir-ramel huwa ramel sabiħ daqsxejn joħxon imma bħala ramel fejn tiekol u tixrob hawn ukoll lifeguard u first aid għandna u l-kwalità tal-baħar hija sabiħa ħafna, ovvjament meta jkun riħil ġewwa tistenna li jkun hemm ftit alka jew xi ħimieġ imma l-bqija huwa post sabiħ ħafna. U fuq in-naħa tax-xelluk dik il-ponta jsejħula Ras il-Pellegri tista' tara diversi boathouses li ilhom hemm żmien. Ma, mhux vera. Għalli, xi tħobb minn hawnhekk? Il-baħar, in-nies. In-nies all right jew? Ħares, ħafna all right. Tħobb tnemmes minn hawn. Lej toqgħod ħares ħaka ma sabli. Gera, u x'iktar? U tagħmel xi barbecue? Ħafna. U t-salzet li jsejru daw ta' barra minn hawn. Ħarissa tixxommu l-barbecue għaddej. Mad-dawra kollha u anke fuq in-naħa tal-lemin tista' tammira dawk it-tlajja kollha tat-tafal. Però xi ħaġa kurjuża illi dik l-erja n-nies illi jifrekwentaw l-inħawi isejħula taċ-chicken. Issa jiena ma nafx għala. Hemmhekk jgħidulu iċ-chicken. Għala. Għax hemmhekk fi żmien Check-in. is-soldati kien iċ-check-in tagħhom. U biżmien check-in ġi chicken. Ġifieri aħna qed nitkellmu fuq dak isu l-bini hemmhekk. Dak il-bini hemmhekk jgħidulu iċ-check-in illi mbagħad aħna l-Martin dawwanni għal chicken. Issa x'joġobkom mill-bajja tal-ġnejna? Il-baħar nadejfu. Jassas il-bajja hemm it-torri tal-Lippija li nbena fl-1637 mill-Gran Mastru Laskaris. Spiss ħdejn it-torri tara xi nies għaddejn għall passiġġata ħelwa jew inkella biex inemsu naħseb jien għax tajjeb ngħidilkom li hemmhekk il-ġnejna magħrufa għall bajja tan-nudisti. U x'vera dan? Dan. Isma' inti tal-water sports hawn. Isma' ħanistaqsik naqra mistoqsija. Il-bajja għada popolari man-nudisti. Għada, mux bħalma kienet qabel, ma għadhom ifittxu għajħa. Ekku li ma parti ġifiri. Bajja l-qarraba, fil-qarraba. Fejn il-qarraba. Okej, titħajjar tmur? Titħajjar tmur? U le, ma mmurx, ma stax nsibu l-Daniel. Max fejn. Daniel tittiġri għalih biex issibu. Dak Daniel! Il-Daniel ejja lawn japastas! U sakemm dak id-demonju jiġi lawn. Ejja naraw l-imbajjiet fadal.
Bajja ta' San Tomas Witilajn. Arlapsi, is-Siġġiewi. Ladira tal-Melliħa, Dellimara u l-Inħawi f'Marsa Xlokk. Il-bajja ta' Hondo ir-Rummin il-Qala Għawdex, Ramla l-Ħamra, ix-Xara Għawdex. U bħassoltu l-birra ta' tradizzjoni saħħa. Saħħa ja. Asni flaħin ħares lejk. Memx tagħmel saħħa u nfakkarkom votaw għal-bajjiet favoriti tagħkom u anka għafsu like fuq il-Facebook page Tinfrastructure Malta. Saħħa.